Liam, Daniel u Dillon jinsabu lesti biex lejlet il-Milied iwasslu l-messaġġ ta' dan il-lejl qaddis lil parruċċjani Zwieten li se jżuru l-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina, dik antika ta' San Girgor u l-Kappella tal-Madonna tal-Ħnina. Ħallini nfaħrek mulej Alla tiegħi, minn qalbi nitolbok biex inti tibqa' miegħi. Int qalbek ħanina tagħder u tħenn, fik biss hemm il-paċi, fik biss hemm il-ken. Ifriħu ħuti għax wasal iż-żmien li ġie fostna jsir tal-ħolqien f'din lejla ta' paċi imħabba u ferħ li l-qaddisa ġib maħasseħ. Sew il-gwerer, naħħu l-inkwiet, xerdu biss il-paċi fl-irħula fil-bliet, għax Alla jridna nħobbu xulxin anke l-ħutna u anke l-bambin. F'din is-sena tal-pandemija fir-rahal taz-Zejtun, il-priedka tat-tifel għal-lejl tal-Milied hija fidejn dawn it-tlet tfal ċkejknin. It-tlet subien ilhom biss ftit tal-ġimgħat jistudjaw bir-reqqa il-kitba ta' Fader Dillon Buġejja, hekk kif kollox kien għadu inċert sa ftit ta' żmien ilu. Fader Dillon, il-viċi fil-Knisja Arċipretali ta' dan ir-rahal, tkellem ma' Net News dwar dan il-Milied fi żmien straordinarju. Messaġġ ta' tama bħal mettejt inti u xewqa ta' bidu ġdid. Il-priedka tat-tifel li smajna biċċiet minnha għalqet 136 sena din is-sena. Jekk wieħed jaħseb ftit, din il-priedka rat il-gwerer, rat l-Ispanjola u rat ukoll il-pandemija. U proprju fl-aktar l-ar momenti li għaddejna f'dawn is-snin kollha f'dawn l-ghexieren ta' snin, dejjem kellna dan messaġġ ta' tama u li ġej mit-tfal. U naħseb għandna bżonn. Naħseb ftit wisq nisimgħu darba fis-sena mit-tfal, naħseb hemm bżonn nisimgħu iktar spiss il-messaġġ ta' tfal għax ħafna drabi iktar kemm nikbru nitilfu l-ideali u x'vera, nibdew noqogħdu jgħaddi kollox. Nitilfu l-prinċipju wkoll. U tajjeb nisimgħu it-tfal għaliex fit-tfal naraw persuna li għadha tistaġeb b'xi ħaġa ġdida bħal il-miraklu ta' twelid ta' Alla. U tfal din lilna jixprunawna biex nibqgħu nerfgħu għajnejna l fuq anke fi żmien bħal dak li għaddejna minnu. Milied differenti wkoll f'għajnejn dawn it-tfal ċkejknin. Ħajkun differenti għax jista' jkun li min nies ma jistgħux jiġu għall-Knisja għax jew ma jifilħux, jew jkollhom xi sickness, u se tkun differenti għax kulħadd bil-maskli jew bid-distanzi. Minħabba li l-anzjani jkunu iktar vulnerabbli, mhux kulħadd ikun kapaċi jiġi. Imma jekk nagħmlu sagrifiċċju is-sena d-dieħla nkun kapaċi nagħmluh normali. Għandna l-pandemija mhux bħal soltu, pereżempju qabel tista' tiġi bla maskla u issa forsi tiġi bil-maskla u issa ħajkun hemm ħafna inqas nies milli kien hemm is-snin ta' qabel u differenti ħafna. Imma minkejja dak kollu li għaddiet minna d-dinja tul din is-sena, dawn iċkejknin se jgħaddu messaġġ ta' tama lil dawk kollha li se jisimgħuhom. Ċkejken ħelwa tarbija, ejja ġa qalbi u għex ġewwa fija. Fik biss il-paċi, il-ferħ il-mistrieħ, u kollox madwarna bik jidher sabiħ, għax inti d-dawl li ddawwal tfulitna, inħobbu fuq kollox irridu nxkunitna. In-nies ta' madwarna kun tagħhom mexxej, int biss is-salvana, int biss il-feddej. Grazzi ta' kollox u ħelwa tarbija, ta' dak li għamilt għal dawn u għalija. Vivint il-bisima tal-la. Vivint il-paċi fuq l-art. Viva viva dejjem Ġesu bambini.